Manuel Mifsud ta' 38 sena u Sani Mikallef ta' 45 sena, żewġ Maltin li fit-22 ta' Diċembru tal-1992 kienu fuq it-titjira 1103 tal-Libyan Air Airlines. Titjira li sfortunatament baqgħet qatt ma waslet fid-destinazzjoni tagħha, iżda l-ajruplan kien sploda f'dajru biex temm il-ħajja ta' madwar 160 persuna, inkluż iż-żewġ Maltin. Il-ġrajja tat-tiġrif tal-ajruplan kummerċjali fl-Indja l-ħamis li għadda anqal fil-familja Mikallef mir-Rabat ferita li nfetħet iżjed minn 32 sena ilu iżda baqgħet qatt ma ngħalqet. Iltqajna ma' Antonella bint Sani Mikallef u Ċensina l-armla tiegħu li rrakkontawlna dak iż-żmien ta' traċedja li spiċċat bidlitilhom ħajjithom darba l dejjem. Antonella qaltilna li missiera li kien jaħdem bħala manager ma' kumpanija fil-Libja kien mistenni jasal Malta ġurnata wara, dan fi żmien li eluf ta' Maltin kienu jaħdmu f'dan il-pajjiż ġar tagħna li wkoll kien f'nofs kontroversja internazzjonali minħabba l-bomba fuq it-titjira tal-Panam li ġarfet fil-belt Skoċċiża ta' Lockerbie 4 snin qabel, ukoll waħda mill-akbar traċedji tal-ajru. Antonella tenniet li dak iż-żmien huma kienu informati minn xi qraba tagħhom li semgħu fl-aħbarijiet li ajruplan tal-linja tal-ajru Libjana kien iġġarraf. Huma mill-ewwel bdew jipprovaw jikkuntattjaw lill-kumpanija li kellha l-uffiċċju f'pajjiżna biex jaraw jekk għandhom xi żjed tarif. Meta ndunajna li waqa' ajruplan minn xi qraba tagħna li kienu qegħdin isegwu l-aħbarijiet, bdejna nippruvaw nikkuntattjaw l-uffiċċju tal-kumpanija. Ma kienu għadhom jafu b'xejn, għedin nerġa' ngħidu biex il-telekomunikazzjoni ma kienx bħallum. Imma mbagħad sfortunatament dak kollu li konna qegħdin naħsbu kien il-verità xtaqna li ma kienx, għax kienet okkażjoni li kisret in-ħajjitna bażikament hux. L-arma ta' sena qaltilna li fil-ħindiem iż-żewġa ġrat xi ħaġa li faċilment ma titwemminx kif esperjenzata hi u mhux se tinsiha qatt. Jiena flaxija kont qed nipprepara li l-għada ġej jiġi lura mix-xogħol li kellu u kont qiegħda fuq is-sink tal-kċina u fl-10 qed nisma' min jgħidli Ċensina u jiena ttawwat qed timmejna kemm jiena affissata fuqu x'ida nisma'. Antonella kompliet il-verżjoni li dejjem ingħataw kienet li l-ajruplan tal-passiġġieri li fuqu kien hemm missiera ħabat fl-ajru ma' ajruplan ieħor mill-qawwa militari Libjana. Waqt li ħadd mill-ajruplan tal-passiġġieri ma salva anke għax sploda fl-ajru, iż-żewġ bdoti tal-forzi Libjani laħqu ħarġu qabel iġġarraf ukoll l-ajruplan tagħhom. Iżda n-nuqqas ta' dettalji waslu lill-familja Mikallef għal ħsieb li din ma kienitx il-kawża propja u xi ħadd kienet iqarraq bihom inkluż mill-awtoritajiet Libjani. Ma snin wara li qatlu l-Gaddafi, mbagħad ħarġet l-istorja il-veritiera li għalmenu dik li qegħdin nemmnu, bażikament dan Gaddafi mela is-sits tal-ajruplan taħtom bil-munizzjon u tajru ajruplan MiG-Fighter bit-tnejn min nies fuqu, ġalhom jidħlu ġol ajruplan, waqt li daħal ġol ajruplan il-bdoti tal-MiG-Fighter reġektjaw ruħhom għal barra u l-ajruplan tal-papa sfortunatament sploda. U waqa' ovvja u qatel kulħadd. Antonella qalet ukoll li dak iż-żmien kienu mwedin li se jkunu jistgħu jattendu għall funeral ta' missiera minkejja dan ġara mod ieħor. Wara xi jumejn wara nofsinhar iħabbat il-bieb u jżuruna il-Ministru tal-Affarijiet Barranin ta' dak iż-żmien kif ukoll l-isqof ta' dak iż-żmien minn hawnhekk jistruħu fis-slim it-tnejn li huma u qalulna ninġabru ftit għax bħalissa qed issir id-difna. Tista' timmaġina aħna x'ħassejna fil-li qed nipprepara biex imur għad-difna ta' missieri għax qaluli x'aktarx ma jistax jiġi Malta u f'daqqa waħda qed issir id-difna meta aħna ma rajna xejn. Viżibilment emozjonata jaqaltilna li missiera flimkien mal-vittmi l-oħra jinbaqgħu qatt ma kellhom difna dinjituża u li din il-ġelħa tibqa' eternament miftuħa għax bit-turbulenzi u l-qalbiet kollha li għaddiet minnhom il-Libja, il-familja se tibqa' ma ssirx taf l-istorja mill-bidu sal-aħħar. Dawn li ġisma ma identifikawhomx qabdu difnu lil kulħadd ġo kaxxi tal-injam fuq trakku tafawhom ġo għalqa għalqa li qegħdin mitfunin in-nies kollha ġo fija u ħadd ma ra xejn u ħadd ma jafx ġara. Speċjalment aħna li ma noqgħodux il-Libja. Tal-Libja marru jaraw l-affarijiet isiru, imma aħna ma rajna xejn. Antonella kellha appell sinċir fl-aħħar tal-intervista fejn qaltilna li bil-kontra ta' li ġara lill-familta tittama li l-qraba ta' dawk li kienu abbord it-tedjira tal-Indja isiru jafu il-verità kollha. Hija jibsa ħafna, meta inti m'għandekx closure jibsa ħafna. Allura, kull meta tiġi disgrazzja x'inhi xi ħadd tereq, xi ħadd intilef, xi ħadd sploda, kamra tan-nar, għalina hija xi ħaġa please
għamlu minn kollox biex tgħinu l-familji, ħalli għalmenu il-mejjet miet mhux ħejġi lura, ma almenu l-familja ma tibqax imkisra wara. Aħna 32 sena wara għadna mkisrin, ġifi mhux tarani nisħaq, tarani noħroġ, kulħadd jagħmel l-affarijiet li għandu jagħmel, ma xin jingħalaq il-bib ta' barra u x'intħares lejn ritratt u l-affarijiet kollha tal-familja innu qasem qiegħed.